Fil-programm tagħna llum ser niddiskutu tema li nittamaw li ħadd ma jkollux jaqsam magħha. Dan għaliex ser nitkellmu dwar il-vjolenza domestika. Meta appuntu jkun hemm każ ta' vjolenza domestika jkunu bosta dawk li jinvolvu ruhom. Fosthom hemm il-pulizija. Il-kollega Dajna Seguna stħarġet dwar it-taħriġ li dawn jingħataw sabiex jitrattaw każi ta' vjolenza domestika. Il-vjolenza domestika huwa abbuż li ma jiddiskriminax. Il-vittmi tiegħu huma kull tip ta' nies u għalkemm ikun hemm drabi fejn il-problema tkun injorata, skużata jew saħansitra miċħuda hija realtà qiebsa. Realtà qiebsa li nsibuha f'ħafna djar ta' familji Maltin. Fimni bħala każijiet ta' vjolenza domestika, sfortunatament, skont esperjenza li jiena ngħaddi minnha tidher li hija xi ħaġa kważi ta' kuljum. L-abbuż jista' jkun fiżiku jew emozzjonali u x'inhuwa l-każ ħafna drabi il-vittma ssofri fi skiet. Li wieħed jirrikonoxxi l-isfida wara l-ewwel pass biex tinkiseb l-għajnuna, iżda biex dan isir ikun hemm bżonn li s-soċjetà tifhem, tgħader u tkun lesta biex tgħin. Mhux ovvja li tajn forsi wieħed jista' jistaqsi, iżda hemm realtajiet li juru mod ieħor. L-istatistika turi li fis-sena 2013 kien hemm 1073 każ ta' vjolenza domestika irrappurtati, filwaqt li fis-sena 2014 kien hemm 1151 każ, żieda ta' 78 każ. Sa issa din is-sena diġà saru 794 rapport. F'miet ta' każi oħra temmen tisofri fi skiet u għalhekk hemm il-bżonn li l-awtoritajiet jadottaw attitudni ta' min lest jgħid u jifhem li tilqa' lill-vittma u forsi tiftaħ għajnejn l-aggressur. Fid-dew ta' dan inħasset il-ħtieġa l-pulizija jkunu mħejjija aħjar għal dawn iċ-ċirkostanzi. Din is-sena twettqet miżura tal-Baġit 2015 li waslet biex f'Lulju bdew sessjonijiet ta' taħriġ għal membri fih dan il-korp. Is-Supretendent Dennis Sewma spjega li t-taħriġ qed jingħata l-membri tal-korp li l-aktar jiltaqgħu ma' każi ta' vjolenza domestika. Dan il-kors jiġu jintbagħtu għat-training pulizija partikolari ħanispjegalek x'in irid ngħid biha. Mela, l-ewwel pulizija li bdejna nibagħtu għal dat taħriġ huma pulizija li at the end of the day ħajiltaqgħu direttament huma in prima persona ma' daw il-vittmi jew il-persuni li jkunu kommettew il-vjolenza domestika. Malli fl-ass tal-pulizija jidħol każ ta' vjolenza domestika, il-pulizija għandu jkun jaf kif jaġixxi mal-ewwel, jassessja il-vittma u jara n-neċessitajiet tagħha. Għal ftit momenti jridu jinsew l-aspetti legali u jagħtu l-ewwel għajnuna. Wieħed jaħseb li vjolenza domestika hija l-aktar komuni bejn koppji suppost maħbubin, però mhux biss. Il-pulizija distrettwali ħabtu wiċċhom ma' sitwazzjonijiet li mhux lakemm wieħed jaħseb fihom. Nitkellmu fuq swad bejn il-konjuġi, partners, jista' jkun ukoll kuġini, tzijiet. Normalment jekk tmur lura tara li jkun hemm history. Is-sessjoni ta' taħriġ qed isiru fi gruppi żgħar u dan sabiex il-pulizija jkollhom l-opportunità jaqsmu l-esperjenzi li jiltaqgħu magħhom bejniethom. Fl-ewwel kors li sar f'Lulju attendew 25 pulizija u fit-tieni kors kien hemm l-istess numru. Il-kors jikkonsisti fl-aspett teoriku u prattiku. Il-prattika tinkiseb meta l-pulizija jaqsmu l-esperjenzi tagħhom mal-kumplament ta' sħabhom, filwaqt li l-aspett ta' teorija qed isir bl-għajnuna ta' psikoloġi mill-Isptar Monte Carmeli. Il-psikologa John Camilleri spjegat li t-taħriġ ħares iżjed lejn l-aspett psikoloġiku, jiġifieri il-mod kif il-pulizija għandu jaġixxi meta qudiemu jiġi każ ta' vjolenza domestika. Mela l-ewwel punt huwa kif titratta ma' persuna meta din il-persuna daħlet fl-asta tal-pulizija bil-problema tal-vjolenza domestika. Kif jikkalmawha, kif ipoġġu il-kliem b'ċertu mod biex jinkoraġġuha din il-persuna imini tajt l-istorja tagħha b'aktar dettall u forsi kif jgħinuha tissupera dawk il-momenti ta' mistħija x'forsi ċerti affarijiet jkunu ġrawla, jkunu mhux faċli tirrakkontom. Il-taħriġ jitratta wkoll l-atteġġjament tal-pulizija lejn l-aggressur. Kif jiġibruħu persuna li hija vjolenti meta jbagħad imur id-dar għax jista' jkun mument vjolenti mbagħad il-persuna wara li tkun għamlet ir-rapport l-asta tal-pulizija din il-persuna issi isa anġlu d-dar, allura wkoll tkellimna u ddiskutejna ħafna fuq dawn l-affarijiet. B'dan il-mod il-pulizija se jkun kapaċi jagħti l-ewwel kenn lill-vittma f'mument diffiċli ħafna.
Fl-assess jiġuna diversi persuni, tiġi persuna bir-rawa fħalqa għal ħafna raġunijiet. Il-kapaċità tal-pulizija hi li dik il-persuna tidħol bir-rawa fħalqa u toħroġ daħqa fuq wiċċha għax tħossha li ġiet muqdija. Il-sfida tal-pulizija huwa li tifhem il-resistenza, tifhem il-problemi, tifhem il-komplessitajiet bażiċi psikoloġiċi tal-persuni. Sitwazzjonijiet tant delikati jaffettwaw ukoll lill-pulizija, għalhekk it-taħriġ jinkludi wkoll modi ta' kif il-pulizija għandu jħares lejn il-każ fl-istess waqt li ma jaffettwalux il-kumplament tal-ħidma tiegħu. Area dik ngħidula il-mindfulness u self-reflexivity, xiġifieri. Għax il-pulizija vera qegħdin hemmhekk biex jagħtuna servizz. Però is-servizzi qed ituna huma meta qegħdin jintaqgħu jkunu kostantament f'dan l-ambjent tossiku, ġifieri huma pulizija dejjem intaqa' ma' persuni li huma kriminali jew xi ħadd seraqhom jew xi ħadd bata b'ċertu mod u ġifieri l-ambjent mhux huwa wieħed heavy ħafna. Kif pulizija jieħu ħsieb tiegħu innifsu psikoloġikament u emozjonalment biex ikun dejjem jista' jibqa' jieħu ħsieb dawn l-affarijiet mingħajr ma jsir burnt out. Dan kollu għandu jwassal biex aktar persuni jagħmlu kuraġġ u jresqu l-każ tagħhom il-quddiem. L-idea hi li mhux tkisser il-qoxra. Għax dik imbagħad l-idea u dan it-training huwa jtik lodda biex il-bebbuxi toħorġu mill-qoxra mingħajr ma tagħmel ħsara. It-taħriġ qed ikun meqjus bħala l-pont li jaqgħet il-vjolenza domestika mal-entitajiet li jitrattaw dawn il-każi. U dan grazzi tal-appoġġ tal-paċenzja u tal-għajnuna li l-pulizija se jaraw li jagħtu skont iċ-ċirkostanzi. Naħseb l-iktar ħaġa importanti li se jkun hemm assoċjazzjoni link ħafna aktar bejn is-servizzi tas-saħħa mentali u l-korp tal-pulizija. Naħseb li dik kienet xi ħaġa li hija essenzjali. Nisperaw li l-qudiem dan il-ġid li ħareġ inkunu nistgħu iktar il-qudiem inkomplu nofrulhom training forsi aktar profond. L-Ispettur Rodrika Ġusi jemmen li wara dan it-taħriġ iħoss se jkun il-pont ta' vuċi għal persuni vittmi ta' vjolenza domestika. Nemmen li bis-saħħa dan it-taħriġ da parti tiegħi jiena personali tallimt iktar kif għandi forsi nġib ruħi ma' dawn it-tip ta' nies, ma tallimt iktar kif għandi nittekilja sitwazzjonijiet antipatiki, sitwazzjonijiet imprekattivi u permezz ta' dan it-training forsi jiena tallimt iktar dik il-kelma ngħidu aħna nagħtu iktar empowerment lin-nies biex jimxu l-qoddim. Persuni divorzjati u li reġgħu iżżewġu biċ-ċivil issa jistgħu jitqarbnu. Pass li ma ġiex mingħajr kontroversi kif se jgħidilna Nil Azzopardi Ferriġġi. Il-miġja tal-Papa Franġisku fit-tmum tal-Knisja ġabet tama ta' bidliet sa mill-bidu tal-pontifikat tiegħu. Aktar ma beda jgħaddi żmien, aktar beda joħroġ ċar kif il-Papa kien impenjat li jara Knisja li tifhem, tagħder u tapprezza aktar ir-realtajiet ta' familji diversi fil-ħajja tal-lum. Anka jekk għandna l-idea li dak li jrid il-Papa isir, tul l-aħħar ġimgħat rajnih jitħabat qatih biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Xi minn daqqiet kellu jkun ibes f'diskorsu għax il-messaġġi minn dawk fil-Knisja li kien qed jiddiskuti magħhom kienu mħalta. Kien hemm min ma kienx daqstant lest li jaħdem għall-Knisja aktar miftuħa. Fit-tmiem 3 ġimgħat tal-laqgħat f'dak li kien is-Sinodu tal-Isqifijiet, rajna Knisja aktar miftuħa, anke jekk forsi mhux daqskemm xtaq kulħadd. Fost oħrajn is-Sinodu tal-Isqifiet approva riforma li biha l-persuni li jkunu ddivorzjaw u bdew ħajja ġdida fi żwieġ ċivili jkunu jistgħu jirċievu is-sagrament tal-Ewkaristija. L-Isqof Mario Grek li huwa l-President tal-Konferenza Episkopali Maltija tkellem dwar il-messaġġ li ntbagħat minn dan is-Sinodu. Il-mod tal-kif nakkumpanjaw u ngħinu fl-integrazzjoni ta' dawk li huma divorzjati u risposati biex ikunu faqda sħiħa mal-komunità. Per eżempju,
bħalissa kif inhi l-leġislazzjoni tal-Knisja, wieħed li huwa divorzjat l-isposat ma jistax jagħmel parrino, pereżempju ma jistax ikun katekista. Ma jistax ikun jew tkun lettriġi dik li xandra il-kelma tal-Alla. Fidak aħna semmejnijhom tom. U għedna li nixtiequ li dawn il-projbizzjonijiet jitneħħew. Il-vot meħud waqt is-sinodu tal-isfijiet wera wkoll element konservattiv ta' uħud mill-isfijiet u kardinali li skont il-Papa il-priorità tagħhom hija li jżewġu t-talim tal-Knisja kelma b'kelma mal-Vanġelu. Iżda mbagħad huma maqtuwajn mir-realtajiet tal-lum. Dwar dan jitkellem aktar il-Vatikanista Frank Zammit li segwa s-sinodu mill-qrib. U għallhom aħna ma rridux inkunu niddefendu l-punto u l-virgola, imma rridu niddefendu il-bniedem. Mhux l-idejat, iżda l-ispirtu. Mhux il-formola, iżda l-gratifikazzjoni tal-imħabba tal-Alla u tal-maħfra. Ci alziamo in piedi per l'Angelus. Għalkemm ir-riforma ddiet b'66% tal-voti, nistgħu ngħidu li għamlet dan biżbrix għaliex kien hemm vot wieħed biss aktar minn 2/3 meħtieġa. Favur ir-riforma kien hemm 178 vot, wieħed aktar mill-kwota mitluba, filwaqt li kontra kien hemm 80 vot. Il-Papa qed isib ħafna oppożizzjoni mill-branka konservattiva tal-Knisja li daw qed isostnu li jista' jsir affarijiet mingħajr ma jintmess id-dottrina. Id-dottrina li ġejja mill-Vanġelu minn l-Vanġelu Kristu kien espliċitu kontra d-divorzju. U min jitlaq lil martu u jmur ma' mara oħra u jgħix magħha ikun ħati ta' adulterju lejn l-ewwel mara. Il-Papa Franġisku qal li permezz ta' din ir-riforma il-Knisja provat stanna b'kuraġġ it-tjubija u l-ħnina ta' Alla li jissuperaw kull kalkolu uman. Alla li ma jrid xejn li fis-salvazzjoni tal-umanità kollha. Skont il-Vatikanista Frank Zammit, il-Papa qed jindirizza mill-ewwel l-uġieħ tal-Kattoliċi. Il-Papa kif tela mal-ewwel ħass il-polz tal-uġijat tan-nies u trasmettih fil-kanali tal-istituzzjoni sabiex isir xi ħaġa għax kien wisq uġijat li l-Knisja tieħu ħsiebu. Din ir-riforma niżlet tajjeb ma' ħafna minn fost dawk li jsegwu l-Knisja mill-qrib u li jemmnu li l-istituzzjoni li jagħmlu parti minnha għandha tiġġedded. Jiena naqbel ma' din l-idea illa li wara kollox il-Knisja daw l-affarijiet qed irridu niskopru fuqhom u bħala nisra niġifieri lajk naħseb li l-Knisja hija li tisma' kulħadd tifhem bħalma kien Ġesu jifhem u jgħader. Issa billi jitqarbu ma jitqarbu, billi jżobbhom wara mill-Knisja. X'ħajħu? Allaj, li jagħmel sewwa. Jekk ma jsibux xorti fl-ewwel żwieġ ngħid jiena ma jistgħux jippruvaw. Naħseb Alla ma jiġġustifikahomx. Il-Knisja ħadet pass pożittiv fil-fatt fis-sens li min għandu ma tindaħalx fil-koxjenza tal-bniedem, mhux il-koxjenza tal-bniedem Alla jiġġudika. Minkejja li dan is-sinodu ma tkellem xejn dwar iż-żwieġ ta' koppji tal-istess sess, fetaħ orizzonti ġodda fuq diversi sfidi li l-Knisja qiegħda tħabbat wiċċa magħhom fi żminijiet tal-lum. Il-mamudija ta' dawk it-trabi li ikunu twildu minn koppja li ma tkunx miż-żewġa jew li tkun f'konvivenza jew li tkun fi żwieġ ċivili li s-soltu jsibu problema mal-kappillan tal-parroċċa tagħhom biex ikunu jistgħu jagħmduha. Fil-Bażilika ta' San Pietru f'Ruma, il-Papa Franġisku iddeskriva d-deċiżjoni f'dan is-sinodu bħala waħda li qed twassal biex il-Knisja tesponi l-veri valuri tagħha. Una Chiesa che insegna e difende. Knisja li tgħallem u tiddefendi l-valuri fundamentali. Senza dimenticare che il sabato è stato fatto per mingħajr ma tinsa li s-sibt inħoloq għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-sibt. U li Ġesu qal ukoll mhumiex in-nies b'saħħithom li għandhom bżonn it-tabib imma l-morda. Ma i malati. Io non sono venuto a chiamare i giusti,
Jien ma ġejġ biex insejjaħ lin-nies sewwa imma lil midinbi. Knisja li teduka dwar l-imħabba awtentika li kapaċi tneħħi mis-solitudni mingħajr ma tinsa l-missjoni tagħha ta' Samaritan it-tajjeb ta' umanità feruta. Di buon samaritano dell'umanità ferita. Dawn kienu żewġ temi li ddiskutejna fuq suġġeriment tagħkom. Inħeġġiġkom għalhekk li tkomplu tikkollaboraw magħna permezz tas-sem tagħkom fuq il-paġna Facebook tagħna. Infakkarkom ukoll li aħna għandna channel fuq YouTube fejn hemmhekk isibu l-programmi kollha li xandarna sa issa. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tas-serata tajba.